jiena nistenna li konna riżultat aħjar mill-riżultat normali tal-elezzjonijiet ġenerali. Ovvjament kemm ikun aħjar se jiddependi kemm minn ħafna affarijiet. Jiddependi mhux biss mill-attribwiti pożittivi tagħna, iżda wkoll ma tistax ma tgħidix, jiddependi wkoll mill-attribwiti negattivi ta' ħaddieħor. Għax aħna nġibu l-voti mhux biss nies li jivvotaw lilna għax jixtiequ jivvotaw lilna, ma min jixtieq ma jivvotax lil ħaddieħor. U allura hija dik il-mix ovvjament tidher li tkun teżisti dejjem biex inqantik allura element ta' protest votes kontra s-sistema u anki protest votes kontra l-partiti l-oħra. Għandek xi ħadd li normalment jivvota lil Labour u jixtieq ma jivvotax il-Labour ma jridx jivvota l-PN, and the other way around. Jiena inħobb niddeskrivi lili u lill-alternattiva bħala li nappoġġjaw il-proġett Ewropew imma b'mod kritiku. Aħna kritiċi ta' dak li jsir u dak li ma jsirx, ma jfissirx għax xi ħaġa qalet tal-Unjoni Ewropea hija tajba bil-fors, ma jfissirx għax xi ħaġa qalet tal-Unjoni Ewropea ma tistax tkun aħjar. Jiġri aħna nħarsu lejn dak li tagħmel l-Unjoni Ewropea bil-lenti kritika. L-istess wara kollu konna Malta. Fejn kelli l-opportunità li ngħid lill-Gvern kemm xi ħaġa tajba imma mbagħad tippretendix li ma ngħidx ukoll fejn jidher li huwa ħażin. Ukoll għandna l-obbligu kif dejjem nagħmlu li fejn hemm suġġerimenti nagħmluh. Ħafna mill-affarijiet mhux ħafna numru ta' affarijiet li wettaq il-Gvern u Malta mill-programm elettorali tagħna għadhom jekk jgħixu għal-gay marriage. Aħna biss ikkampanjajna fl-elezzjoni ġenerali fuq favur gay marriage, il-Labour ikkampanja kontra. Jekk jgħixu għal-vot 16, aħna kkampanjajna favorija biex intik ġiex eżempji biss u hemm kwantità ta' affarijiet oħra. Jew pjaċir. Għaliex kif ngħidu, imitation is the greatest form of flattery. Aħna bħalissa maħniex fil-grupp parlamentari, ovvjament, Ewropew Paradox, u allura ma nistax ngħidlek x'wassal jekk kiex inizjattiva tiegħu bħala membru parlamentari Ġermaniż jew kiex inizjattiva tal-grupp, probabbiltà mhijiex inizjattiva tal-grupp. Ovvjament jiena kien ktibt fuq il-blog tiegħi fuq l-inizjattiva ta' Sven Giegold, qed naħseb li qiegħed jesaġera. Kieku jiena ma nivvotax favorih, ma jfissirx li qed jgħid m'hemmx element qawwi ta' verità f'dak li qed jgħid. L-issue hija di, Giegold qiegħed jirreaġixxi għar-rapport Greco. U l-rapport Greco ma jgħidx affarijiet li aħna m'għandniex nitkellmu fuqhom. Għax jekk taqbad ir-rapport Greco u l-manifesti elettorali tagħna sib ħafna affarijiet li aħna ngħidhom żmien twil. Jekk hemm pereżempju r-rapport Greco kif ktib fl-aħħar blog post tiegħi tħabbrak lura minn hija, jitkellem u jitkaża li l-politiku għandu kontroll fuq il-ħruġ tal-warrants għall-intersection of communications, aħna dak il-manifesto elettorali tagħna di. Aħna nistkellimna fuqha politikament da' pajjiż li m'għandux ikun il-politiku joħroġ il-warrants għax kif jista' politiku Malti jagħti warrant lill-pulizija biex investigaw għax ħaġa tal-membru tal-istaff tiegħu biex nitik eżempju. Jekk għall-argument hemm suspett fuq Keith Campbell, kif jista' Joseph Muscat jawtorizzahom biex jittepjaw? It does not make sense. Aħna għedna fil-manifesto elettorali tagħna tal-2013 illi għandu jkun taħt is-sorveljanza tal-Maġistrat tal-Assa tal-Poder Ġudizzjarju. Għedna wkoll aħna anki l-ixu tas-separazzjoni tal-Attorney General Independent Prosecution qiegħda fil-manifesto elettorali tagħna dik. Aħna għandna iktar affarijiet li ħadd duma għalhom, aħna għedna l-Attorney General m'għandux ikun iċ-ċermen tal-FIU. Jiġifieri, u mbagħad ovvjament hemm ħafna jidħol ħafna dettalji oħrajn. Għax bejn il-Greco u rapport tal-Kummissjoni Venezia hemm ħafna overlaps. Jekk huwa il-fatt li l-istituzzjonijiet ma jaħdmux sew, għax kollha jiddependu mill-politiċi għal ħadd tagħhom, hemm ilna ngħidu aħna. Aħna tajna rimedju wkoll. Ovvjament aħna ma morniex aħna waħda mill-affarijiet li għedna as way back anki għal-manifest tal-2013 kien ir-rol ikbar tal-Parlament biex jieħu il-poteri tal-membri tal-Kabinett tal-ħatriet. Aħna proposta li konna għamilna kienet speċifikament għall-Awtorità tal-Ippjanar fejn konna tlabna lill-membri kollha tal-Bord tal-Awtorità tal-Ippjanar ikunu vetted in a public hearing. Aħna il-modell li proponejna kien is-Senat Amerikan. Fejn inti għandek il-bniedem li ġej ħadd appuntaħ bħala chairman u tivvettjaħ fil-pubbliku. Aħna nemmnu
għalkemm mhux neċessarjament naqblu ma' kull min jinħatar anke b'dan il-proċess, imma il-fatt biss li jsir dan il-proċess, dawk li huma undesirables, they are weeded out automatically. U allura, mbagħad, anke għal min mhux aċċettabbli għal kollox, ikun ħafna ħjar minn min. Saħħa ta' skrutinju pubbliku. Minħabba li skrutinju pubbliku, il-fatt biss li jsir, anke qabel ma preżentajt in-nies, il-fatt biss li inti taf li jkun skrutinat fil-pubbliku, inti toqgħod lura. U allura partiti mbagħad ma jibqgħux jinnominaw biss jew primarjament nies l-unika politika li għandhom jelbex il-partit. Għal dik il-problema. Il-partiti jimmelitaw fil-partiti kollha mhix tajbin. Qatt ma qed in-nies li nħatru mhumiex tajbin, imma moħud l-unika politika li għandhom hija li jappoġġjaw partit jew ieħor. U b'skrutinju pubbliku dawn l-affarijiet jistgħu jansu. Biex niġu lura l-mistoqsija, jiena fuq il-blok tiegħi għamilt il-kumment diġà. Jiena kieku jiena qiegħed fil-Parlament Ewropew u konni kritika l-affarijiet li huma ħsiena, imma ovvjament tikkritika l-affarijiet b'mod responsabbli.